Ħanerħila fuq vjaġġ fejn hemm ħansib dik lien rotta oħra fi triq li ma tinfitx. L-ebda storja f'ebda ktieb ma tħallik mingħajr issib sabiex forsi sasi mistoqsija. Nixtieq nifhem il-kunċett ta' kif tirbaħ ir-rispett tqul li din mhix wisq anomalija. Jekk nintilfu intu jiena ċodan il-ħobb fost dawn il-wien wet nibis li tkun ma' ġembi idek fidi għatun if-żmien tu-tu-ru-ru-ru-ru tu-ru-ru-ru-ru idek fidi għatun. Dak li nħoss jinsa mistu fisqet Rid li ngħix kapitlu ġdid bħal kwit mingħajr il-bit iżda moħħi dejjem jiġri bija. Dejjem rid nara kuntent qatt tintielet mal-kurrent tgħin ftit intemm il-melodija. Jekk nitilfu intu jiena ġurdan il-ħolm fost dawn il-wien nibis li tkun ma' ġembi idek fidi għal-tum if-żmien tu-tu-ru-ru-ru tu-ru-ru-ru idek fidi għal-tum. Passat insih dak għaddawman la titlaqx minn ħdejja iżda jekk nitilfu intu jiena ġurdan il-ħobb fost dawn il-wien wet nibis li tkun ma' ġembi idek fidi għatun.